Matul is-snin ix-xina forensika għamlet avvanz kbir, inkluż dik f'Malta, b'testijiet fosthom fuq id-DNA jwasslu għal riżultati aktar konklusivi. Dan l-istazzjon tkellem mal-forensiku Christopher Farrugia li sqar li f'ġurnata waħda forensiku jagħmel numru mhux ħażin ta' testijiet tad-DNA. L-inqas taqtira kapaċi twassal forensiku għal identifikazzjoni ta' persuna. Bid-DNA llum il-ġurnata nistgħu nidentifikaw dak it-taqtir ta' demm, dik iż-żerrija li jista' jkun hemm f'xi każ ta' stupru, dak il-bżieq li jista' jkun hemm jew inkella xi biċċa ġilda, xi biċċa xara. Allura wieħed jista' jidentifika dak ta' min hu. Għandek l-identifikazzjoni, dik l-evidenza tkun qed tkellmek. Nemmen li bid-DNA għamilna revoluzzjoni sħiħa llum il-ġurnata. Id-DNA jisek għandek il-fingerprint, għax hija unika. L-uniku darba li mhix unika hija f'każijiet ta' towmin identiċi. Test tad-DNA huwa importanza kbira iżda dan waħdu mhuwiex b'saħħtu. Id-DNA waħdu m'għandux ma jfisser xejn. Inti trid fl-aħħar mill-aħħar tikkomparah ma' dawk li jistgħu jkunu ta' madwaru jew le. U hemmhekk joħroġ ir-riżultat konklusiv. Fil-fatt il-forensiku spjegalna li hemm każijiet ta' persuni li fost oħrajn jitilfu ħajjithom fil-baħar li ma baqgħux identifikati għaliex il-kampjun ma setax jitqabbel ma ta' persuni oħra. Iżda testijiet fuq id-DNA ma jsirux fuq persuni biss, kif l-ikbar ħabib tal-bniedem fuq 4 saqajn ukoll kapaċi joqgħod għal dan it-test. Ikollok każijiet fejn persuna jkun xtara kelb, dawn il-klieb li jkunu ta' razza pura ġeneralment ikunu jiswew ħafna flus. Allura jitqabdu mill-qorti jew jitqabdu minn xi parti sabiex wieħed ikun jista' jagħmel l-analiżi pertinenti fuq il-kelb, ġeneralment jittieħed swab mill-ħalq tal-kelb u hemmhekk toħroġ il-breed kollha tiegħu. Kellna każijiet fejn ħafna persuni, kellna każijiet fejn persuni ġew ingannati u ħallsu flejjes minn għalihom għal dak li kien ta' razza pura ma fil-fatt ma kienx. Minkejja l-qawwa tat-test tad-DNA dan mhuwiex l-unika mezz ta' identifikazzjoni u hawnhekk il-forensiku semmilna wieħed mill-każijiet li ltaqa' magħhom matul il-karriera tiegħu u li ħalla impatt fuqu. Kien hemm persuna li kien tilef moħħu pereżempju l-Ingilterra u nexxielna nidentifikawh. Ma nexxinniex nidentifikawh bid-DNA, nexxielna nidentifikawh mill-ħafna tattoos li kellu. Kien każ tal-medja u kien qajjem sensazzjoni fi żmienu ġifieri, imma irnexxielna nidentifikaw dik il-persuna, irnexxielna nidentifikaw il-familjari tiegħu u meta ġie lura u Malta u ħarġet l-istorja miet ftit wara imma nafu li għall-inqas miet fejn xtaq imut. Christopher Farrugia temm jgħidilna li l-forensiku huwa biżel dejjem, iżda meta jasal tmiem il-ġimgħa, il-festi u anke x-xhur tas-sajf, ix-xogħol jiżdied ftit mhux ħażin.